E kif matul il-jum tas-sibt se ssir il-votazzjoni fl-elezzjoni ġenerali, Net Television u Net FM se jkunu qed iwasslu xandira speċjali matul il-ġurnata kollha bit-trasmissjoni se tibqa' għaddejja sa tard bil-lejl b'servizz mifrux mill-postijiet tal-votazzjoni kemm Malta kif ukoll f'għawdex u kollegamenti mal-ġurnalisti tagħna. F'kummenti ma' Net News Dylan Brignano li huwa l-Head of Programs ta' dan l-istazzjon spjegana kif il-preżentaturi tal-programm Hello Min Hemm se jibdew b'xandira live mis-7 ta' filgħodu u mbagħad kull sija se jkun hemm aġġornamenti kontinwi brabta mal-andament tal-votazzjoni. Is-sibt hija jum il-votazzjoni tajjeb li niftakru wkoll li s-sibt ukoll tkun jum is-silenzju. Jiġifieri dakinhar bħala programm irid ikun programm speċjali mis-7 ta' filgħodu kif fil-verità ħanamlu sal-10 ta' bil-lejl jiena qed ngħidlu estensjoni tal-programm Hello Min Hemm illi narawh mit-tnejn sal-ġimgħa però din id-darba ser inkunu qegħdin naraw il-preżentaturi kollha ta' dan il-programm, però ħajinqasmu f'ħinijiet differenti matul il-ġurnata. Matul il-ġurnata ser ikollna ħafna mistidnin diversi, kantanti, atturi, preżentaturi wkoll xi sorpriżi ma jonqsux kif ukoll ser ikollna rigal sabiħ illi ser inkunu qegħdin irrabħuh ukoll u nħabbruh matul il-ġurnata tas-sibt. Imbagħad il-ħadd filgħodu x-xandira se terġa' tibda mis-7 ta' filgħodu u se tinkludi kollegamenti diretti miċ-ċentru tal-voti fin-Naxxar sabiex il-poplu ikun aġġornat b'dak kollu li jkun qed jiġri. Mill-10 ta' bil-lejl hemmhekk naqilbu għal programm ieħor speċjali fejn jibqa' sejjer sassijat bikrin ta' filgħodu fejn ovvjament imbagħad jibdew deħlin l-ewwel numri ta' turnout, ovvjament ma jkunx għad hemm riżultati f'dawk il-ħinijiet, b'ukoll b'ħafna mistiedna fejn jibdew bid-diskussjoni tagħhom bi preparazzjoni mbagħad tal-ġurnata tal-ħadd fejn il-ħadd ukoll mis-7 ta' filgħodu, jiġifieri minn daqshekk kmieni ser nibdew xandira speċjali fuq Net Television fejn ovvjament toħodna bl-andament mbagħad elettorali ta' matul il-ġurnata tal-ħadd. Giulia Falzon għal Net News.